ċentru tal-anzjani ġdid fir-Rabat ser joffri spazju sikur fejn l-anzjani jistgħu jinġemgħu biex jissoċjalizzaw u jattendu għal attivitajiet li jippromovu t-tagħlim matul il-ħajja, joffru għarfien dwar is-saħħa fiżika u mentali u jedukaw. Dan ser ikun is-36 ċentru tal-anzjanità attiva f'Malta bl-attendenza fiċ-ċentri tas-saħħa madwar 20% imqabbla ma' snin preċedenti. U stmat li madwar 3300 anzjan u anzjana qegħdin jattendu f'dawn iċ-ċentri. Naddu l-ġurnata tajba, ġifieri, bħallum pereżempju nkollu l-quddies. Nagħmlu crafts, knitting, u noħdu gost b'xi ħarġa. Nisflu, all right? Ġieli joħorġuna sa San Giuseppe, ħammorru San Giuseppe. Plastic canvas, knitting, kollox li jkollna bżonn. Jiena cross stitch palissa, kollox. Veru għandna staff sabiħ. U barra mill-craft immorru bħala socializing. Ejja, jiena waħda minn dak ċaċċaruna la nivvinta xi storja. Ngħidulhom xi ċajta, is-soltu, u k'mammur xien ikunu mdejqin ta' jeddu ma ġiġ gejtana llum. Imma sabiħ għaliex ma tibqax waħdek id-dar, tkun qiegħda ma' ħbieb, ituna l-kafè, ituna l-ikel. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġusgalja qal li ċentri tal-anzjan huma pedament importanti fl-istrateġija tal-Gvern. Għalli l-anzjani f'Malta li jgħoddu mal-120,000 bis-saħħa taċ-ċentri qed jgħelbu l-pjaga tas-solitudnu jkomplu jiffunzjonaw fis-soċjetà b'mod kemm jista' jkun indipendenti. Dan huwa 36 ċentru tal-anzjanità attiva ġewwa Malta u fil-fatt mhux se nieqfu għax proprju għal din is-sena għandna pjanati mill-inqas tnejn oħra, wieħed fis-Sawt ta' Malta u ieħor ukoll fiċ-ċentru. Ġifieri fil-fatt aħna qegħdin naraw li l-politika tagħna tkun ukoll indirizzata biex inżommu l-anzjani fil-komunitajiet. Għalli l-Gvern huwa impenjat li jissokta bl-investiment f'ċentri tal-anzjani ġodda u bl-immodernizzar ta' ċentri li jeħtieġ ikunu rinnovati. Is-Segretarju Permanenti Dr. Renzo De Gabriele qal il-kullana ta' ċentri f'dan il-komunità qed iservu biex joffru opportunitajiet lill-anzjani biex jissoċjalizzaw, jitalmu u jgawdu l-ħajja fil-komunità li tant iħobbu. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Dr. Stifa Ġus faħħar il-ħidma konġunta fiċ-ċentri li qalet itejbu sostanzjalment il-kwalità ta' ħajja l-anzjani.